L-identità Maltija f'kuntest Ewropew. Dan il-ħsieb wara l-antoloġija Ewropej, ġabra ta' 5 films ikkummissjonati mill-Kunsill Malti għall-Arti lil Film Grain Foundation u murija fit-tielet edizzjoni tal-Valletta Film Festival. Oliver Mallija, organizzatur tal-festival u fundatur ta' Film Grain Foundation, spjegalna kif fis-sejħa l-offerti daħlu numru ta' proposti minn filmmakers lokali u anke barranin. U produċejna 5 films, 4 minnhom huma fictional stories, wieħed minnhom huwa dokumentarju li trattaw temi differenti tal-identità Maltija f'kuntest Ewropej. Per eżempju, film minnhom jitratta x-xufier tal-linja Malti f'mument fejn Malta kienet qiegħda taqleb minn pajjiż li ma kienx parti mill-Unjoni Ewropea u issa sar f'daqqa waħda pajjiż tal-Ewropa. X'inbidel fl-atteġġjament? L-istess ħaġa pereżempju għandna fuq film ieħor li tratta l-immigrazzjoni. Imma f'kuntest kompletament fittizju, imma fl-istess ħin reali, għax aħna ngħixu il-ħajja u realtà tal-immigrazzjoni kuljum. Allura din hija ħaġa ħassejna li hija xi ħaġa kemm xejn importanti li niddiskutu f'aspett kulturali waqt il-Presidenza ta' Malta tal-Kunsill tal-Ewropa. 2 minn dawn il-proġetti saru minn direttur Taljan żagħżugħ u proġett ieħor li sar minn grupp ta' Ġermaniżi li ġew Malta apposta biex jiġbdu dan il-proġett. Jiġifieri hemm taħlita, jekk qed nitkellmu kuntest Ewropew, pruvajna kemm jista' jkun ma nagħtux biss il-lat ta' kif aħna l-Maltin inħarsu lejn l-identità tagħna bħala Maltin, imma anke kif il-barranin, il-nies madwar l-Ewropa iħarsu wkoll lejn l-aspett tagħna. Pereżempju, spjegalna Mallija, id-direttur Taljan għamel it-tul tal-kampanja elettorali kollha f'Malta li għalih kienet kważi xi ħaġa li ma kienx konxju tagħha qabel. B'hekk f'dokumentarju qasir joħroġ il-mod kif il-Maltin jgħixu l-politika, però minn lenti barranija. U dan ħajoħroġ f'dokumentarju li għamilna fuq kif iż-żgħażagħ iħarsu lejn il-politika, kemm minn aspetti tradizzjonali kif ukoll forsi minn aspetti daqsxejn iktar radikali u mhux konformi ma' metodi ta' ħsieb li nistgħu forsi nsejħulhom normali. B'hekk jiżżewġu l-arti taċ-ċinema flimkien mal-identità Maltija u Ewropea biex ikompli jissaħħaħ il-karattru Malti kif ukoll dan l-avveniment ċinematografiku li sena wara l-oħra qed jiġbed leh ismijiet ta' relevanza internazzjonali.